Alex Borg ammetta li l-Partit Nazzjonalista żamm it-taxxa u l-bolla tal-ħaddiema fid-dar ċentrali tant li hemm numru minnhom li għandhom nuqqasijiet fil-kontribuzzjonijiet tagħhom. Borg għal dan waqt li kienet jiġi intervistat waqt il-programm ta' Andrew Azzoppardi sibt filgħodu fejn kellu jammetti dan kollu. Anki l-NI, National Insurance, dawk qed jitħallsu? Mela, mill-audits, mill-accounts tal-partit, der ċarġ li taraw l-audits, hemm ċertu pendenzi f'NI, però dik ma jfissirx li l-ħaddiem għandhom xi problemi għaliex kif taf inti il-gvern awtomatikament jidħol garanter biex iħallas il-pensjoni tal-ħaddiema. Però ovvjament jiena ħanara, jiena fl-aħħar mill-aħħar tħalt mid-ġurnatilu, jien ħanara illi kull sfida finanzjarja li għandna fosthom tal-NI, ħanaraw kif dawn nistgħu nsolvuhom u nħallsuhom. Dan ifisser li fil-verità l-Partit Nazzjonalista għamel misappropriazzjoni bi flus li suppost għaddihom lid-Dipartiment tat-Taxxa iżda minflok żammhom għalih, reat serju ħafna f'għajnejn il-liġi. Quddiem din id-dikjerazzjoni saħansitra l-preżentatur u anke mistieden fuq il-programm lanqas setgħu jagħmlu b'dak kollu li ammett tal-Kap Nazzjonalista tant li dehru jxenklu rashom b'reazzjoni għal dak illi qal Borg. Dan anke wara li Borg sostna li għal dan ir-reat serju mill-Partit Nazzjonalista il-ħaddiema tiegħu mhumiex se jintlaqtu ħażin, sempliċement għaliex il-Gvern xorta jidħol garanti għalihom. Fi kliem ieħor Borg sostna li għal flus li żamm il-Partit Nazzjonalista minflok ħallas il-kontribuzzjonijiet se jkun qed iħallas il-poplu. L-eks kap nazzjonalista Bernard Grech kien ġie mistoqsi numru ta' drabi dwar dan is-suġġett u fil-waqt li qatt ma konferma li kien hemm ħaddiema li ma tħallsulhomx il-kontribuzzjonijiet tagħhom u l-ammonti mhux imħallsa qatt ma xi ħaddan kollu lanqas u saħansitra tax jifhem illi jekku. Ikkummentaw fuq dan is-suġġett fuq il-medja soċjali l-Ministru Bonnici kif ukoll l-opinjonista Nigel Vella. Bonnici fil-programm sibt il-punt fuq wan fakkar kif huwa kien qali l-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista kienu juru li wara t-tmexxija ta' Adrian Delija il-Partit Nazzjonalista baqa' jiġbor il-bolla u t-taxxa tal-ħaddiema u minflok jgħaddiha lill-Kummissarju tat-Taxxa beda jonfoq dawn il-flus. U remarka li kieku kull employer jagħmel bħalhom kieku tfalli s-sistema tas-sigurtà soċjali u ma nkunux f'qagħda li jitħallsu l-pensjonijiet. Fi żmien Delija l-bolot tal-ħaddiema kienu jitħallsu ċara. Fi żmien dawn l-aħħar leaders kollha inkluż Alex Borg, biex nifhmu x'qed ngħidu ta' mill-paga tal-ħaddiema li jaħdmu mal-Partit Nazzjonalista, daw qed jieħdulhom il-flus biex imorru għall-bolol u t-taxxa. Jagħmel kull employer suppostu. Dil-biċċa li qed jieħdulhom għand il-ħaddiema tagħhom mhux qed tmur fejn imissa tmur, imma qed tinżamm għand il-Partit Nazzjonalista ċara. Nigel Vella nota kif kien propju meta l-Partit Nazzjonalista waqaf jgħaddi l-bolla u t-taxxa lill-Gvern li fid-Dar Ċentrali ttieħdet id-deċiżjoni li jifqu jippubblikaw il-kontijiet u għannota kif fuq medda ta' 4 snin il-Partit Nazzjonalista żamm fil-but kważi 400,000 euro wara li naqsuhom mill-pagi tal-ħaddiema tagħhom. Fl-istess intervent telefoniku, il-kap tal-Partit Nazzjonalista konferma li l-Partit Nazzjonalista jinsab f'pożizzjoni li tista' twassal għal falliment. Iva, ma ħanajlek, fl-aħħar mill-aħħar inti l-istess ħaġa, kumpanija, jekk tkun ħatfalli, xorta titqabbad persuna finanzjarja biex tirristruttura s-sistema u tħallasha. Din id-dikjarazzjoni għamela fl-isfond li hu stess kompla jaħtar aktar persuni mħallsa mill-partit, xi ħaġa li qed tkompli takkes is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista.